Matul il-jum tal-ħamis, il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Elix Borg, attenda għal kunċert minn numru ta' korijiet, kunċert li jittella barra d-Dar ċentrali bħala parti mill-Festi tal-Miliet li qed jorganizza l-Partit Nazzjonalista għal din is-sena, bit-tema Miliet miegħek. Apparti korijiet kien hemm anke żeffina u spettaklu ta' mużika għal gosti ta' kulħadd. Miliet miegħek jilħaq il-qofol tiegħu il-ħadd u it-tnejn li ġejjin. U f'dawn il-jiem saru diversi attivitajiet, kif ukoll intramaw stands b'xorb u ikel barra d-Dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Il-ħadd se ssir maratona ġbir ta' fondi bejn nofsinhar u l-11 ta' filgħaxija fuq Net Television u Net FM. Bid-divertiment jibqa' għaddej ukoll fuq barra tad-Dar ċentrali. It-tnejn 15 ta' Deċembru imbagħad jaħbad il-mitjum tal-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg u dan se jiġi ċelebrat b'attività tal-massa quddiem id-Dar ċentrali li se tkun indirizzata minn Elix Borg u li tibda fis-6 ta' filgħaxija.